Fil-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal bżonnijiet tal-Luċija Paċ. Illum il-Knisja Eżies tagħmel il-festa għażiża tal-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl. Il-bieraħ iċċelebrajna il-jum tal-kelma, il-ħadd tal-kelma ta' Alla, u llum niċċelebraw il-frott ta' x'inhi l-qawwa tal-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla għandha l-qawwa li tiġbed lejja u turi ruħha lill-bniedem. Kif ġara dak li qegħdin niċċelebraw illum fil-konverżjoni ta' Pawlu. Jew aħna wkoll għalhekk ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna, partikolarment meta aħna ma lqajniex il-kelma, ma tajniex widen għall kelma tal-Mulej. Il-kelma tiegħek Mulej hija spirtu u ħajja. Mulej ħniena. Kristu Ġesu li taf tagħder in-natura dgħajfa tagħna. Kristu ħniena. Mulej, il-kliem tiegħek huwa dawl għal ħajjitna. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inta għallimt id-dinja kollha bil-priedkej tal-Apostlu Missierna San Pawl li llum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamel li aħna nimxu fuq l-eżempju tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bi bnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Sawl li kien għadu bil-qawwa kollha jeddet bil-mewt lid-dixripli tal-Mulej marant li qassis il-kbir u talbu jagħti ħitri għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib miexja fit-triq tal-Mulej u jeħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku, f'daqqa waħda idda madwaru dawl mis-sema. Waqaf fl-art u sama leħen jgħidlu: Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? U wieġeb: Min int, Mulej? U l-leħen wieġbu: Jiena Ġesu li int qiegħed tippersegwitah. Immissa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu semgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd.
Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh minn idu u wasluh Damasku. Dam 3 ijiem ma jarax, u l-akil u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxiplu jismu Ħananija. Derlu l-mulej u qallu: Ħananija, hawn jien, mulej, wieġeb. U l-mulej qallu: qum u mur fit-triq li jgħidula id-dritta. U hemm fid-dar ta' Ġuda staqsi għal wieħed minn Tarsu jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dera wieħed jismu Ħananija, dieħel ħdeħ u jqedlu jdejh fuqu biex jerġa' jieħu d-dawl. Ħananija wieġeb: mulej, jien smajt mingħand ħafna fuq dan ir-raġel, kemm għamel ħsara lill-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm. U issa qiegħed hawn bis-seta mingħand il-qassisin il-kbar biex jarresta lil dawk kollha li jsejħu ismek. Imma l-mulej wieġbu: mur, għax dan ir-raġel u għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u slaten u quddiem uliet Iżrael. Jien stess qatt norih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda. Daħal, qiegħed idejh fuq Sawl u qallu: Sawl, hija, il-mulej Ġesu li dellek fit-triq inti u ġej hawn, batni biex terġa' tieħu d-dawl u timtela bl-Ispirtu Santu. F'daqqa waħda waqa' b'ħarqxur minn għajnejh u reġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammet, kil xi ħaġa u ħarruh. U malaj beda jxanda lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan hu l-Ibn ta' Alla. Kull min kien jisimgħu kien jistaġeb u jgħid: dan mhuwiex dak li f'Ġerusalemm kien iħarbat lil dawk li jsejħu dan l-isem? U mhux għalhekk ġie hawn, mhux biex jaqbadhom u jieħodhom marbuta għand il-qassisin il-kbar. Imma Sawl kull ma jmur kien jissaħħaħ u kien iħawwat lil-Lut li kienu joqogħdu Damasku bil-provi li kien iġibilhom li Ġesu u l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara t-tajba, ngħidu: morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara t-tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha, ngħidu: morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara t-tajba. Għaliex qawwija l-grazzja tiegħu għalina, il-fedetà tal-mulej tibqa' dejjem, ngħidu: morru fid-dinja kollha, xandru l-bxara t-tajba. Nqumu bir-rifq għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Jiena żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa', jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srieb bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara,
iqeddu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Il-kelma tal-mulej. Il-festa tal-lum eżies mhijiex festa għal San Pawl, imma hija festa għalina. U l-liturġija tistedinna nifirħu nagħmlu festa għalfejn. Għaliex qalbna għandha timtela bil-ferħ għax San Pawl jurina il-mirakli li twettaq il-kelma ta' Alla f'ħajjitna. San Pawl kien bniedem konvint u konvint li dak li kien qed jagħmlu fuq l-istess kelma ta' Alla u stess fl-ittri tiegħu jiftaħar li jew kien Fariżew fuq il-qalba tal-fid tal-kelma ta' Alla. U kien għalhekk li kien qiegħed jippersegwita l-insara. Imma meta għamel esperjenza u laqa għandu il-kelma ta' Alla, din il-kelma bidlitu. Kemm huma inkoraġġanti il-kelmiet li jgħidlu il-mulej Ġesu. Meta Ananija jiddubita u jibża jmur ifittex il-Sawl għax kien jaf li dan kien sejjer Damasku biex jaqbad lill-insara, il-mulej Ġesu x'jgħidlu? Dak huwa għodda f'idejja u huwa magħżul biex ikun dak li jwassal ismi quddiem il-ġnus kollha, quddiem il-gvernaturi. L-istess frażi Ġesu jgħidha wkoll lid-dixxiepli. Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Ix-xandar l-Evanġelju jfisser xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba ta' Alla lil bnedmin kollha. Edna li din hija festa għalija u għalik, hija l-festa tagħna. Xi fisser dan mela? Li anke aħna, anke fix-xejn tagħna, fin-nuqqasijiet tagħna, fil-fraġilità tagħna, aħna wkoll magħżulin ta' Alla biex inwasslu ismu lill-oħrajn. Bil-mod ta' kif jiena ngħix, bil-mod ta' kif aħna nilqgħu lil xulxin, bil-mod ta' kif aħna nuru l-imħabba tagħna lil xulxin. Jew nitolbuh lil San Pawl li ħalla id-dawl ta' Kristu jmexxi l-ħajtu, nitolbuh jenna biex aħna wkoll nilqgħu din il-missjoni li l-mulej qed jagħtina. Il-missjoni li nwassluh lill-oħrajn. U dan mhux bil-fors inkun missjonarju irrid inħalli l-art twelidi. Imma aħna l-koll msejħa biex inwasslu lil Kristu lill-oħrajn minn ġol familja tagħna stess, lil membri tal-familja tagħna stess, lil xulxejn li niltaqgħu hawn. Kemm drabi meta niltaqgħu nitħattu fuq kollox. Imma kemm insibu ċans biex nitkellmu fuq il-mezzi, il-kelma ta' Alla. Ejjew nagħmlu kuraġġ sis. U nħallu l-Ispiritu Santu kif mexxa lil San Pawl imexxi wkoll il-passi tagħna għad-dawl tal-kelma ta' Alla. Aħna nifirħu illum fil-mulej li fit-triq ta' Damasku sejjaħ lil San Pawl minn persekutur għamlu evangelizzatur, nitolbu sabiex il-Knisja u d-dinja jinfetħu dejjem iżjed għal qawwa tal-Evanġelju. U ngħidu flimkien ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Mulej
l-insara mifruda bejnietom huma mxerda bħaż-żerrija tal-qamaħ. Qarreb lil dak il-jum li jsiru l-kol ħobża waħda sabiex id-dinja kollha temmen, nitolbu. Ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Alla ta' misserietna, inti tajt il-wedit tiegħek lill-Abraham u lil-nislu. Wassal lill-poplu ludi biex jara f'Ġesu ta' Nażaret il-Missija li inti bat, nitolbu. Ħadkun fuqna mulej. U Alla, insejjaħt lil San Pawl u battu jwassal l-Evanġelju lil bosta ġnus, fosthom lill-art lilna, lill-popli tagħna. Għamel li aħna wkoll bħalu inkunu ħabbara tal-imħabba ta' Kristu, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej birek u qaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom, nitolbu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u ħadkun fuqna mulej it-tieba tiegħek għaliex aħna tiegħek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa, l-Ispirtu Santu jimlina b'dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwal lill-Apostlu missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal:
Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajra għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfar ilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Mulej Alla tagħna, bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna, ħeġġiġna b'dak in-nar ta' imħabba li bih kebbiest l-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħerqa tiegħu għall-Knisja kollha bi Kristus Siedna. Ngħidu flimkien tliet Evangelijiet l-Lumna Marija, inpoġġu hekk illum il-pajjiżna biex ikompli jos tassew u jikber fil-fidi li waslilna l-Apostlu missierna San Pawl. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna